Ix-xieren ta' eluf ta' ħaddiema minn madwar l-Ewropa kollha inġabru fi Brussell fi protesti kbar għal titjib fis-salarju kundizzjonijiet tajxin aħjar. Id-dimostrazzjonijiet isejħu mill-Konfederazzjoni Ewropea ta' Trade Unions, l-TUC, biex ikun hemm ftehim ġust għan-nies li jaħdmu b'rispons għan negozjati li qed isiru mill-Unjoni Ewropea dwar il-patt il-ġdid ta' stabilta u tkabbir li għandu lan li jilimita id-dejn u d-deficit għal pajjiżi membri. B'dak li qed ikun propost mill-Unjoni Ewropea, pajjiżi li diġà qed isibuha diffiċli joħorġu mill-kriżijiet li jinsabu fihom se jkollhom minflok jimplementaw miżuri politiċi bħal tuħ fil-budgets u żidiet fit-taxxi. Madankollu diversi kritiċi jgħidu li l-awsterità li qed tiġi proposta mill-Unjoni Ewropea mhix se taħdem u l-effetti se jfissru qar mis-sitwazzjoni attwali. Statistika maħruġa mill-TUC turi li 14 l-istat membru fl-Unjoni Ewropea se jkunu sfurzati jaqtaw 45 biljun euro mill-budgets tagħhom għas-sena d-dieħla. Dawn ir-regoli l-ġodda għandhom jidħlu fis-seħħ fl-ewwel ta' Jannar, iżda sa issa ma kien hemm l-ebda qbil dwar x'għandu jsir. Fuq dawk li qed jattendu għad-dimostrazzjonijiet hemm rappreżentanti mill-akbar trade union Maltija, il-General Workers Union. F'kumment ma' One News, is-Segretarju Ġenerali Josef Buġejja minn Brussell għalilna li qed juru solidarjetà tagħhom mal-ħaddiema mill-Qut Ewropej u li qed jaffaċċjaw futur inċert. Bħala Workers Union, il-Konfederazzjonijiet ta' Trade Unions Ewropew organizzat demonstrazzjoni ġewwa l-Belġium kontra dik li qed issejjaħ hija Awsterità 2.0. It-talba ta' Trade Unions Ewropew hija li ma jkunx hemm jerġa' awsterità tal-2008 u aħna bħala Workers Union tlajna delegazzjoni biex nieħdu sehem u nagħtu appoġġ il sħabna. Buġija spjega li b'dak li qed jiġi propost diversi pajjiżi se jispiċċaw jirritornaw għall-awsterità li jfisser li joqtol l-impjieg, pagi aktar baxxi u sansitra inqas finanzjament għal servizzi pubbliċi. Hawnhekk spjega kif diversi pajjiżi m'għandhomx is-sussidji b'saħħithom li jeżistu f'pajjiżna. Waqt li Malta qed gawdi minn ċertu benefiċċji li pajjiżi oħra mhux qed igawdu minnhom bħal is-sussidju fuq id-dawlu l-ilma, iż-żieda fil-pensjonijiet, aħna rridu nagħtu appoġġ il sħabna l-ħaddiema Ewropew għax qegħdin jitolbu li jkunu trattati b'mod deċenti u d-deċiżjonijiet li jittieħdu f'isem iċ-ċittadini Ewropew, mhux favur id-dejn. Buġija kompla jgħid li dimostrazzjonijiet kbar li seħħew illum huma biss il-bidu. Segretarju Ġenerali tal-TUC Esther Lynch għada kif ħabbret li dan huwa l-ewwel pass, l-ewwel ġlieda fi gwerra sieħa li biex għandna nġibu l-Ewropa ta' ċittadini u tal-ħaddiema. Li l-benefiċċju tal-ħaddiema għandu jiġi il-well-being tagħhom għandu jiġi l-ewwel qabel kollox.